Nilqakom għal podcast Evangeliku imbirek min jisma'. Fejn jien, John, flimkien mal-mistiedna tiegħi, se nibdew l-ewwel minn sensiela ta' 5 podcasts bit-tema Is-Salvazzjoni għalik. Flimkien miegħi llum bħala mistiedna għandi lill-Pastor Paul Mizzi u l-Joseph Farrugia. Salvazzjoni se nitkellmu dwarha. Meta wieħed isemmi salvazzjoni, tista' tkun salvazzjoni kwalunkwe ħaġa, salvazzjoni mill-għarqa, minn xi aċċident stradali, minn xi marda. Però li ħanitkellmu dwar hija salvazzjoni mid-dnub. Salvazzjoni li aħna bħala bnedmin neħtieġu. Il-Bibja titkellem dwar ħafna affarijiet. Titkellem dwar Alla ħalliq providenzjali, dwar il-ġraja tal-Lut ta' diversi profezziji, però m'hemm xejn aktar importanti u aktar kruċjali mill-Evanġelju illi jurina it-triq tas-salvazzjoni. Pawlu jgħid illi l-Evanġelju għall-qawwa talla għas-salvazzjoni ta' dawk kollha li jemmnu, sew ikun Lut jew inkella Griegi, għax fih tidher il-ġustizzja t'Alla. Alla jurina metodu adekwata għalina biex bih ninqalaw minn taħt il-kundanna tad-dnub u ninġiebu biex nkunu paċi mal-Alla. Eżattu, dinja salvazzjoni reali. M'għandniex ħanitkellmu dwar xi salvazzjoni immaġinarja jew li bbażata fuq xi tħoss jew ma tħoss, imma salvazzjoni ta' vera. Infatti il-kelma Evanġelju tfisser aħbar tajba, aħbar ta' ferħ. L-anġel li meta twieled Ġesu f'Betlehem l-raj qalulhom ara nġibulkom ħabarijiet tajba ta' ferħ kbir li jkun għall-poplu kollu, għax illum tweldilkom fil-belt ta' David Salvatur li huwa Kristu il-Mulej. Ovvjament dan il-podcast aħna qegħdin nagħmluhom biex dak li jkun isir mitla u anke jilqa' personalment din il-bxara, din l-aħbar ta' tama li Alla f'imħabtu hija tiwaslilna. Tajb, allura kemm importanti li nkunu midħla tas-salvazzjoni? Immensament. M'hemm xejn fil-ħajja tul omorna illi hemm bżonn nkunu nafuh aktar mis-salvazzjoni. Ħafna affarijiet forsi ma nifhmuhomx u xorta waħda ngawduhom. Pereżempju, ma nafx għanix kapaċi nifmu kif baqra kannella tiekol ħaxix aħdar u tagħmellek ħalib abjad. Però xorta waħda l-ħalib ingawduh u kważi ma jimpurtanix minn dal-proċess bioloġiku, xjentifiku. L-istess ħaġa il-teorija tar-relattività. Forsi smajna bija imma mhux spjega. Jien ma nifhimiex. Ma naf li qiegħda hemmhekk u qiegħda operattiva. Frattant, meta nitkellmu dwar il-salvazzjoni, għedin irridu nkunu konfrontati biex insaqsu li nfusna jien verament salvat jew qed nassumi illi kollox sew u kollox jgħaddi. Jien nisrani bibliku, speċjalment f'Malta fejn għandna kultura nisranija li tmur lura għal ħafna sekli. Difatt l-Apostolu Pawlu wkoll kien innawfragat hawn Malta u ħanajdulu missiena San Pawl. Għanna l-iżbal komuni illi nassumu li aħna nsara meta fil-fatt hemm lok illi nittestjaw li nafusna biex naraw aħniex insara ta' vera. Ġifieri nbagħtu minn ċertu myths bl-Ingliż. Stejjer popolari illi nassumu li ma vera ma mhumiex. U dawk jagħmlulna ħsara. Meta nassumu mingħajr ma tkun investigajt, tkun kważi qed tilab b'ħajtek. U għalhekk tajjeb li nsiru mitla, nsiru familjari x'tajt eżattament il-Bibja dwar is-salvazzjoni ta' ruħna. U eżatt huwa importanti dan is-suġġett għalina għaliex l-ewwel ħaġa li rridu nagħmlu ma nassumux li m'għandniex bżonnu. Ħafna nies ma jirrealizzawx il-bżonn għax wara kollox is-salvazzjoni hija l-ikbar bżonn. Imma hekk inti tassum li m'għandekx dal-bżonn, allura m'intix ħatfittixha, m'intix ħatilqaħħa, m'intix ħatapprezza. Jiġifieri again, ma rridux nassumu li aħna qegħdin tajjeb saqajna fuq il-blat, imma literalment għandna bżonn din is-salvazzjoni għax wieħed mill-ewwel passi bżonn jużi li għandna neħtieġu nagħmlu. Ġifieri, ovvjament ħanitkellmu dwar xi bżonnu dal-bżonn li d-dumietna jħaffrulna u nsiru paċi mal-Alla. Bħalissa ninsabu aljenati,
Il-bniedem kif jiġi fid-dinja jiġi aljenat minn Alla, mifrut minn Alla. Hemm bżonn idullejh biex Alla jilqgħu fiħdanu. Imma kif ħanispjegaw hemm Alla tagħna metodu speċifiku. U l-metodu tiegħu mhux tagħna, mhux xi ħaġa li vvintajni aħna, huwa Alla li ħalaqna li issa qiegħed jirrikjamana lura għalih innifsu. Allura għaliex hu perikolus li tassumi li int Kristjan? Huwa perikolus bażikament il għaliex jekk inti tassumi qabli tkun qed tgħix tama falsa. Dik it-tama x'inti biex issarrafa tara li hija boqqa tas-sapun illi ma tiswa xejn. Fil-fatt fil-ħajja fl-ebda ambitu tal-ħajja mu valla pena tassumi għaliex ħafna drabi tiżbalja u tbagħat il-konsegwenzi. Hawnhekk qed nitkellmu dwar ir-ruħ tagħna. Jiġifieri allura ma nistgħux żgur nassumu xi ħaġa għaliex imbagħad il-konsegwenzi jekk inkunu falluti, jekk ikunu żbaljati ħajkunu eterni, gravi ħafna. Jiġifieri jekk ma nassumux f'xejn żgur lanqas f'din ħaġa tas-salvazzjoni ma nassumu u ngħidu iwa aħna Kristjani għax hekk jew għax hekk kif forsi ħanaraw il-qudiem assolutament perikolus ħafna. Irridu warbu ġifieri ċajtu anke s-sens tal-letarġija għas spiritwali. Wieħed irid iqum fuq tiegħu u iva ifittex u jinvestiga dal-ħwejjeġ. Ħafna minna għax tulidna f'Malta, nassumi li aħna Kristjani, illa li xtulidna f'dan ambjent, x'taħsbu fuq għadi? Jien kont wieħed minnhom. Ġifieri, kont faqdit reliġjużi ġifieri u kieku kont tistaqsini meta kont tifel ġufnot. Kont ngħidlek li jiena nisrani. Però trobbija l-kultura fiha nfisha mixejn. Dan huwa raġunament popolari, issibu f'ħafna pajjiżi ġifieri, però huwa raġunament ħansejħlu hekk banali. Ħantik eżempju sempliċi. Stalla hija magħmula żwiemel. Vera, fejn jorqdu żwiemel. Jekk jiena norqod fi stalla nagħmel sena norqod fi stalla lejl wara lejl ħanisbaħ żiemel ġifieri. Ma appuntu, ġifieri l-istess ħaġa jekk għandek garax huwa magħmul għal karozzi normalment. Jekk norqod f'garax ma nsirx karozza. Qed tifhem. Il-fatt li qed ngħix f'ambjent nisrani f'pajjiż jew ġo familja nisranija. Ma jfissirx li jiena nnifsi Kristjan. Tertuljanu fil-kmini fis-seklu 3 daw wieħed mis-Santi Padri għala preċiżament laqat il-musmar fuq rasu. Aħna insiru Kristjani, mhux nitwieldu Kristjani. Insiru Kristjani. Jiġifieri irid ikun hemm dak l-istadju f'ħajjitna kmieni jew tard fiż-żogħżija fix-xuħija illi hemm bżonn illi minn nies edewa Alla insiru uliet Alla. Minn nies aljenati minnu insiru ħbieb miegħu. Minn nies il-bot minnu nersqu qrib biex ingawdu l-grazzja tiegħu. Ġwanni fil-Vanġelu tiegħu kapitlu 1 vers 12 jgħidilna li dawk kollha li rċevew lil Ġesu, ġifieri dawk li jemmnu f'ismu, tom l-awtorità jew tom il-jett illi jsiru li Alla. Ġifieri dan irid tkun hemm stadju f'ħajjitna nistgħu nsieħu l-konverżjoni da. Tajjeb, illi nirċevuh il-Ġesu, nilqawh, għaliex huwa t-tama tagħna. Ġesu huwa s-suġġett tal-Vanġelu. Huwa l-istorja dwar Ġesu, xejn inqas minn hekk. Allura jagħtihom il-jett li jsiru li Alla lil dawk li jemmnu f'ismu, li twildu mhux mid-dmija u lanqas mir-rida tal-laħam, mhix xi ħaġa li jiena nagħmilha bil-ħila tiegħi, bl-isforz tiegħi, bl-isforz naturali tiegħi, u lanqas twildu mir-rieda tal-bniedem, jiġifieri mhux il-ġenituri tiegħi li jagħmlu l-israni, jew il-ħabib tiegħi jew kwalunkwe bniedem ieħor, imma twildu minn Alla. Allura Ġwanni aktar tard imbagħad jitkellem dwar it-twelid mill-ġdid, fejn minn taħt id-dominju tad-dlam Alla jdaħħalna fis-saltna ta' Ibnu l-Maħbub. Li fiha għandna l-fidwa, il-mafrad nubi. Il-fatt dina l-problema mhix xi ħaġa riċenti, moderna, nintaqgħu magħha fil-Vanġeli. Pereżempju l-problema kbira tal-Fariżej u anke tal-Lut li Ġesu ħabbat wiċċu magħha u anke l-Apostlu Pawlu x'kienet. Aħna għandna missierna Abraham, aħna għandna liġi l-profeti, aħna għandna ċirkonċiżjoni u inti tgħidilna għandna bżonn salvazzjoni. Ix-xokjati u għalhekk kien hemm dan l-oppożizzjoni kemm fin-naħa ta' Ġesu
Għaliex bedu jurihom il-bżonn ta' salva u anke meta l-Apostlu Pawlu priedka. Fl-ittra l-Rumani jiddilja magħha jiena ludi xiġifieri inti tgħidli li jiena għandi bżonn salvazzjoni, llum jiena twilet Kattoliku, jiena twilet familja tgħidli li jiena għandi bżonn salvazzjoni. Jiena ġrali. L-istess assunzjoni kemm hija perikoluża għaliex int Kristjan mhux mitwelid titwilet imma ssir kif smajna ġifieri iva. Semmejt il-miti. Għaw mit, jgħid li jekk inti tgħix ħajja tajba, ifisser li nisrani, ifisser li fl-aħħar mill-aħħar tmur il-ġenna xorta. Dan huwa l-mit li li żdet jagħmel ħsara. Il-bniedem qisu jassumi li jekk jagħmel ħiltu, jekk ikollu imġiba tajba, moralità aċċettabbli, għaliex m'għandux Alla jilqgħu fiħdanu, għaliex m'għandux jidħol il-ġenna. Frattant, il-Bibbja fir-Rumani 3 kapitlu 19 tgħidilna li aħna nafu illi kull ma tgħid il-liġi, il-liġi Alla tagħna l-10 mandamenti li huma summary, ġabra fil-qosor tar-rida tiegħu lejna. Ksirnihom kollha kemm aħna. Il-liġi tindirizzana u turina illi qudiema fomna jingħalaq. Ma nebda skuża quddiem Alla, ninsabu ħatja, u d-dinja kollha jgħidilna tinżamm responsabbli quddiem Alla għax blopri tal-liġi ħadd ma jkun ġustifikat quddiem Alla. Huwa statement kategoriku, l-Apostlu Pawl qiegħed jafferma illi blopri tal-liġi bl-emil uman tagħna ħadd ma jkun iddikjarat ġust quddiem Alla. La darba permezz tal-liġi jiġi t-tarif tad-dnub. Il-liġi qiegħda hemmhekk biex tarrafna kemm neħtieġu s-salvazzjoni. Kemm neħtieġu s-salvazzjoni. Da bħal meta John taras l-mera. Il-mera turik li għandek wiċċek maħmuġ, hemm bżonn jaħasel. Imma int ma tużax il-mera biex taħslu, tuża l-ilma u s-sapun. Il-liġi turik li inti ħati, li inti kundannat quddiem Alla, u allura tibgħatek għand Kristu biex tkun ġustifikat bih, biex tirċievi l-maħfra minn għandu. Allura mhux bl-isforz tagħna, mhux bil-moralità tagħna, mhux bl-obbedjenza personali, imma it-tama tagħna kif ħanispjegaw aktar quddiem hija tinsab esklusivament fi Kristu Ġesu Sidna. Għal darb'oħra hawn nerġgħu niġu lura dak l-iżball li għadet nassumu li nistgħu b'xi mod inkunu tajbin biżejjed, għaddisin biżejjed biex Alla jilqana. Mentri l-istandard Alla huwa għoli wisq kunu għaddisin għax għaddisina. Iġvi meta jien qed nassumi li ħankun għaddis biżejjed biex Alla jaċċettani u jilqani qed nagħmel assunzjoni ħażina għax qatt ma nista' nasal hemmhekk u again il-liġi l-iskop tagħha biex turina li m'għandekx ċans. Ġifi b'xi mod inti jgħidilna ġadbu anke jekk aħna infallu f'punt wieħed tal-liġi aħna ħatja tal-liġi kollha. Immaġina aħseb naqa' fuqha taf kif ikser darba l-liġi ikser f'punt wieħed u inti ħati li ksirt il-liġi kollha. Biex ma ngħidux ukoll li ħafna nies għandhom l-idea żbaljata li jaħsbu li la toqtolx taf tfisser li tagħmel omiċidju, mentri Ġesu qalilna li dak il-kmandament imur iktar fil-fond. Ġifieri hawnhekk għandna dawn l-idejat li mhumiex bibliċi u forsi ġej minn nuqqas ta' informazzjoni u l-injoranza tagħna li għandna tal-kelma tal-Alla din intaqgħu magħha f'ħafna postijiet. Ġifieri it-tajjeb tagħna mhux biżejjed hekk għas-salvazzjoni eterna. Aħna diġà medinbin, allura bħala medinbin diġà nsabu ħatja quddiem Alla. Ebda tajjeb li nistgħu nagħmlu aħna ma jista' jpatti għad-nubiet. Da bħalna ta' John. Jekk jiena nagħmel reat, tajjeb u nittella l-qorti għal proċess fil-qorti. U l-imħallef jikkundannani għal 10 snin ħabs. Nista' niddefendi lil nnifsi u ngħidlu sur mħallef. Imma inti ħadd tajt każ kemm jiena rispettajt il-marti, kemm provdejt għall-familja tiegħi, kemm soqt bil-għaqal tul daw snin kollha u ma għamilx hekk. L-imħallef ħejlek aħna qegħdin nikkonsidraw dar-reat wieħed ħaqek piena l-ħabs. U l-istess ħaġa. Imqar għal dnub wieħed ħaqna l-infern. Il-tajjeb tagħna qatt ma jista' jpatti għal ħażen li nkunu għamilna quddiem Alla. Għal darb'oħra isna għandna miżin u qed nassumu illi għandna fuq naħa dnubiet. Anka forsi
mhux daqshekk gravi f'għajnejna, u mbagħad ħanippruvaw nitfgħu kemm jista' jkun opri tajba għamil tajjeb biex nibbilanċjaw ġifieri dik mhix idea Kristjana, hija idea falsa. Għaliex again dnub wieħed kontra Alla għaddis u għall-Etern. Qatt ma nistgħu nitfgħu għamil tajjeb biex b'xi mod impattu għalih. U jien taħseb wara dawk id-dnubiet kollha li aħna nagħmlu u għamilna fil-passat. Assolutament. Assolutament li le. Mejt ieħor. Jekk jiena mmur knisja partikolari, imma regolari. Għarru ma jfissirx li nisrani. Mhux neċessarjament. Tista' qed tattendi knisja bid-drawwa soċjali, tista' tkun qed tmur għax imġiel, tista' tmur biex toġob il-xi ħadd ieħor, inti ta' arus, allura ħammur għax biex noġob l-arusa tiegħi. Ġifieri anke l-kriminali ġieli jirfsu l-għadba tal-knisja vera. Il-knisja bażikament tot għan-nies li diġà jafuh il-Alla. Il-knisja hija l-ġabra tal-fidili, tad-dixxipli ta' Ġesu illi qegħdin jinġabru flimkien biex jagħtu qima lill-Alla u jifirħu fil-preżenza tiegħu u jitolbuh u jfaħruh. Imma li tattendi knisja mhux bil-fors dik il-prattika tagħmlek nisrani. Għax dal-mit ukoll għandu aspett komuni mal-miti l-oħra li inti tibbaża s-salvazzjoni tiegħek fuq x'qed tagħmel int. Għax immur il-knisja, għax nagħmel l-opri tajbin, għax hekk u għax hekk. Mentri primarjament is-salvazzjoni aħna nibbażaw fuq x'għamel Alla. Fina, x'għamel Alla għalina fi Kristu. Ġifieri dan huwa l-iżball ta' dal-mit minn hemmhekk titlaq u mhux x'qed tagħmel int, mhux x'kapaċi tagħmel inti, imma aktarx x'ħajamel Alla. U dinha nistgħu anke jekk nieħdu eżempju ta' salvazzjoni mill-għarqa. Mill-għarqa, int mhux salvazzjoni xi ħadd irid jiġbdek. Inutli, fimt, jekk inti wasalt f'dak il-punt li ħatereq u għandek bżonn salvazzjoni, ma qiegħed f'punt li allura dak li qed tagħmel ma ħajsulek xejn. Qed niftehmu allura bil-fors xi ħadd ieħor irid isalvak, anke din l-eżempju fil-ħajja naturali ninsewh. Qed ngħidu għandna bżonn salvazzjoni, ma fl-istess ħin nistgħu nagħmlu xi ħaġa aħna biex insalvaw lil nfusna, mela allura m'għandek essaġġ bżonna salvazzjoni. Per eżempju, inna f'assunzjoni oħra, jiena Mohammed. Allora jien mhux Kristjan. Ekku, hekk kalmuna meta tinvestiga fid-daw tal-iskrittura tara li mu veru xejn. Ġesu meta beda jpridka għal mitmum iż-żmien u orbot saltnet Alla, indmu u emnu l-Evanġelju. Din hija l-bxara tajba. Illi wieħed jindem, ġifieri jdur li Alla, jagħti daru għad-dnub u jemmen l-Evanġelju. Allura huwa bil-fidi fl-Evanġelju. L-Evanġelju milquh bih insiru Kristjani. Biss il-nota l-ordni, John. Ġesu qabel tella allura fis-smawiet qal min jemmen u jkun Mohammed ikun salvat, min ma jemmenx ikun kundannat. Allura Ġesu qed jgħallimna illi l-ewwel il-fidi, il-fatt li jiena kont Mohammed bħala tarbija, qed taqleb kollox taħt fuq, qed poġġi l-karettun qabel iż-żiemel. L-ordni hija speċifika ħafna. Min jemmen u jitammet ikun salvat. Allura l-Mamudija tot għal dawk li huma diġà Kristjani. Aħna naqblu ġifier Mamudija imposta, imma kif ngħidu l-Mamudija hija simbolu sagrament ngħidu aħna sinjal estern ta' realtà interna. Qed niftehmu ġifieri l-ewwel trid tkun seħħet dik ir-realtà interna, ċoe li wara li nkunu mwilda mill-ġdid aħna nindmu nemmnu. Imbagħad dik ħanesprimuha b'mod estern li jara kulħadd għax din ma tidhirx fina, dik ir-realtà li ġrat, il-fidi, l-indiema ma jidhrux. Però l-Mamudija hija il-mod li Ġesu kmandana biex nuru li aħna mela le minna fih, indimna mid-nubietna u dak huwa l-mod li kulħadd jista' jarah issa, li l-Knisja tista' tarah. Ekku. Ġifieri ħalli ma jkun hawn xi ħadd jaħseb li jgħid isma' bħalma nisperaw ħadd ma jgħid isma' aħna narmu l-opri tajbin, ma jfissru xejn, m'għandhomx valur, jekk intu tużhom biex minn għalik issalva permezz tagħhom. L-istess il-Mamudija għandha l-valur, imma mhix qis salvak. Ekku. Għax
bħalma l-ebda persuna jsalvak, qas l-ebda oġġett, qas l-ilma ma jsalvak fih innifsu. Niftehmu ġifieri. Niġbor il-mamudija fija ma salvakx. Le, John, ħanek, bħal meta jien nista' nilbes uniformi ta' pulizija vera. Ma da seksir pulizija. Għatifem, l-ewwel tilħaq pulizija. Tkun rikonoxxut uffiċjalment mill-korp tal-pulizija li int sirt pulizija. Imbagħad mhux biss għandek id-dritt, għandek id-dmir ukoll li tilbes l-uniformi tal-pulizija. L-istess ħaġa nista' nilbes ċurket ta' żwieġ jiena. Għatifhem, daqshekk. Jekk jien għażeb ġifieri għax ilbis ċurket iżżewweġ le. L-ewwel niżżewweġ imbagħad għax miżżewweġ nilbes iċ-ċurket illi jissinifika jurini illi jiena miżżewweġ. L-istess ħaġa. Nista' nilbes toga ta' wieħed gradwat. Ma jkolli edukazzjoni ta' xejn l-università. L-istess ħaġa. Il-mamudija qiegħda għal dawk li saru Kristjani permezz tal-fidi f'Ġesu. Per eżempju, mit ieħor. Jiena nemmen li hemm Alla. Allura jien mhux Kristjan. Twemmin intellettwali. Tarif fil-moħħ. Jista' jkun utli u jista' ma jiswielek xejn. Ġagbu fl-ittra tiegħu fatti għalinna xi ħaġa li tkaxkixna. Jgħidilna intemmen li Alla huwa wieħed. U din hija verità fundamentali tal-Kristjaneżmu. Intemmen li Alla huwa wieħed. Sewwa tagħmel jgħid imqar id-demonji jemnu u jitkexkxu. Id-demonji jafu li hemm Alla u Alla huwa wieħed. Imma x'jiswilna dak it-tarif xejn affattu. Dak it-tarif anzi jikkundannhom. Tifhem? U l-istess ħaġa ħafna nies jemnu illi s-sigaretti, anzi kulħadd illum jemmen li s-sigaretti jagħmluk il-ħsara. Kemm tara nies ipejpu xorta waħda? Vera? Għandhom it-tarif jafu ma' kull pakkett illi qed danu perikolus u xorta waħda jpejpu ġifieri illi inti tgħid li hemm Alla, illi titemmi li hemm Alla, ma jiswielek xejn. Tarif intellettwali waħdu ma jiswilekx. L-istess ħaġa. Illum ma nafux li suppost nagħmlu dieta tajba u eżerċizzju u xorta waħda naraw nisħu xnin. Qed tifhem. Dawn ma jafux jiġifieri dat-tarif għandhom dat-tarif, tarif waħdu John ma jiswilekx. Inti għad jiena mhix Kristjan, mhix Nisrani jekk nemmen Ġesu, din ukoll kultant għandna bżonn niċċaraw għax qed tifhem li temmen. Eżatt, jekk ħafna nies meta jgħidu nemmem Ġesu li jkunu qed jirreferu għalih huwa li jiena smajt fuq Ġesu naf x'għamel, naf x'għallem, kif għadu kemm għalinna Paul. Ġvija ta' hawnhekk, però hemm tip ta' fidi oħra, il-fiduċja li inti issa temmem Ġesu jfisser li tafda fih, li qed tistrieħ fih, li qed tiddependi minnu, li ħaġa oħra. Qed poġġi fil-prattika dak il-tarif intellettwali li inti taf dwar Ġesu. Ġifieri hawnhekk id-differenza. Bniedem li jemmem Ġesu huwa bniedem li qed jafdah għax hemm tipi differenti ta' fidi kif nafu. Ġifieri fidi intellettwali u fidi li tistrieħ fuq dak li jkun. Allura pereżempju bniedem li jitlob regolarment. Allura m'għandux di relazzjoni li qed nitkellmu fuqha. It-talb huwa mandat u l-Kristjan ġenwin jitlob regolarment. Però tinnota li hemm nies li mhumiex Kristjan u xorta waħed jitolbu l-Musulmani jitolbu 5 darbit kuljum. Tifhem. It-talb jgħod għal dawk li għandhom relazzjoni vitali, relazzjoni ħajja ma' Alla. Għal dawk li huma diġà fis-saltna tiegħu iva, it-talb huwa għalihom huwa komunikazzjoni tagħna ma' Alla. Però t-talb fih innifsu ma jagħmlix Kristjan. Fil-fatt ara kif jirraġunaw ċertu nies, isma' dan raġunament huwa hekk hux korrett, għax hawn min jgħidlek mela. Nisrani jitlob. Jien nitlob, jien nisrani. U inti tajt jagħmel sens. Mhix loġika. Ara kemm mhix loġika. Kelb jimbaħ. Jien nimbaħ, jien kelb. Żgur li le. Trid tkun kelb, jekk inti kelb timbaħ. Qed naraw ġifieri inti il-Kristjan jitlob. Il-Kristjan jagħmel opri tajbin, il-Kristjan jaqra l-Bibja, iva, imma fihom infushom dawk ma jagħmlux Kristjan. L-ewwel qabel ma inti tagħmel xi ħaġa,
trid ikun saritlek xi ħaġa, hawn id-differenza, kif bdejna biha. Fimt? Kristjan huwa xi ħadd li sar Alla me xi ħaġa fih u mbagħad jagħmel xi ħaġa Kristjan, mhux bil-maqlub, mhux tagħmel xi ħaġa u ssir Kristjan. Ġifieri x-xogħol inizjali huwa ta' Alla fina, għax Alla ħadem fina mbagħad aħna naħdmu l-affarijiet l-oħrajn. Aħna nitolbu, eċċetera. Imma kif qed ngħidu, fihom infushom jekk tħares għax titlob, għax tagħmel hekk għax tmur il-Knisja, dawk mhumiex 100% garanzija li int Kristjan. Li int Kristjan. Ġifieri. Prosi Joseph. Miti ieħor. Jekk bnedem jaqra l-Bibja, allura jisu qed isir jaf biex ngħidlek. Ma jagħmlux Kristjan da bniedem illi qed isegwi. Jalla l-poplu kollu, il-poplu Malti kollu jaqra l-Bibja. Għax isir Kristjan. Jalla illi kun hawn il-kultura illi nersqu lejn il-kelma talla, il-għaliex verament neħtiġuha, ma again, fija nfisha li inti mitla tal-kontenut tal-iskrittura mhux bil-fors jindika illi inti Kristjan. Ix-xhieda ta' Ġeħova jaqraw l-Bibja, il-Mormoni wkoll. L-ateisti wkoll jafu x'fiha l-Bibja, l-agnostiċi wkoll. Ġifieri ħafna nies illi ċertament mhumiex Kristjani u jafu x'fiha l-Bibja. Tifhem jinteressaw ruhom għal xi skop jew ieħor illi jaqraw l-iskrittura. Ġesu infatti li nista' żmienu qalilhom intom tfittxu l-iskritturi. Għandkom interess ku tafu x'fiha l-Bibja. Għax intom jidrilkom li fihom għandkom il-ħajta dejjem. Frattant huma l-iskritturi li jagħtu xhieda tiegħi u intom ma tridux tiġu għandi biex ikolkom il-ħajja. Ġesu indika li mhux l-iskrittura tagħtik il-ħajja eterna. U jatik il-ħajja eterna. Irridu nirrikorru għandha l-iskrittura hija pointer qed turina fejn għand min għandna nirrikorru biex niksbu l-ħajja eterna. U daw ishom kollha kultant qisu l-bniedem biex ma jammettix li għandu bżonn salvazzjoni u ħafna drabi daw ir-raġunamenti mhumiex minn nies mill-prostituti ħanajtek huma minn nies reliġjużi u din naraw il-Vanġelu. Isek dawn huma l-iskużi, l-argumenti biex bniedem ma jasalx għal punt li jammetti li dak kollu li qed jagħmel li fajneh jista' jidher pożittiv, morali, eċċetera. Dak kollu jekk qed jisriħ fuq u mhux ħajsalvah. Imma li l-Apostlu qal is kollox bħala żibel u meta jgħid kollox kien għamel lista listun u affarijiet li min jaf. Taħwejjeġ tajba li kien jagħmel. Taħwejjeġ tajba. L-għodevol li kien u qal inqishom kollox bħala żibel warrabu. Jiġifieri importanti li dawn il-miti nikxfuhom hekk. Żgur, hija essenzjali. Minn hawnhekk jridu nibdew. Rridu l-ewwel jekk għandek bidwi li qiegħed ħajaħdem ir-raba, l-ewwel tineħħi l-ġebel u l-affarijiet inadda fil-ħamrija biex imbagħad ikun jista' jiżra. U dak li għamilna f'din l-ewwel podcast tagħna llum. Qegħdin warbu dawn il-miti biex issa nikklirjaw it-triq ħalli nkunu nafu eżattament x'inhu l-Vanġel. U allura dan li tkellimna fuq illum jenna biex narmu kwalunkwe tama falsa illi żgur ħadd tiddeżappuntak biex nkun nistgħu nibnu fuq il-blata solida kif qalilna Ġesu. Raġel għaqli jibni daru fuq il-blata. Fuq il-blata meta jiġi l-maltemp imbagħad dik id-dar tiegħu tibqa' fis-sod. Allura rridu narfu eżattament issa kif ħanibnu fuq Ġesu Kristu it-tama tagħna. Tajjeb. Nirringrazzjakom li segwejtu dan il-podcast imbirek min jisma', nittama li kien ta' interess. Qabel nagħlaq nixtieq nurikom dan il-ktejjeb, dana qegħdin nibatulkom b'xejn, kull ma tridu tagħmlu fuq in-numru li qegħdin taraw tibatu SMS bisimkom u l-address u nimpostawlkom aħna. Dan jiġbor fuq is-suġġett li qegħdin nittrattaw bħalissa. Nibatulhom b'xejn. Nibatulhom b'xejn. Nirringrazzjakom u niltaqgħu darb'oħra. Grazzi.